kunu tintal Irlando, una ta xellukta li skrinx tako, u tintal Malti, tintal Malta, una ta l-lemin ta li skrinx tako, li jisibu postom fil-kord madwar il-coaches rispettivi tako, li kira l-istruzzjonijiet, na u kiri uħor nasistu għal-bidu ta' din l-lobu. Akku kun il-team Malti, permessa Gargano, ta' team tal-Eloisins, jahrab il-ballon, nista, il-numru erba ta' team tal-Irlanda, kontru jgħal mifsut, u mifsut spettakolari. Nofsu meġiviri għanna l-player ba' players minn seba, u kun mifsut li jitfol jgħaddu jisfuri vera ruħu l-Portelli, Portelli, jola jiduru u fl-arja jitfa il-Nazzjonali Malti, bat u portu detta ta' kiħor, ma' agro, jerġa jgħal, Naudi, Naudi jifinta, jiprofa jgħabbis il-numru 16, fej fi kungal Gargano, Gargano, jitkon bali tal-gol il-referi li U jiskurjaw, jider din il-ħagġan, qed jagħmlu tajjeb u jkun Gargano li jaħtaf ballun riba, tajjeb żammit jaħtaf il-ballun ġirja ħajta bieħa u jkun brillanti wkoll. L-ċentrali tal-Irlanda minn isfel, sabiħ tal-ballun iwaqqaf fuq dipilato, dipilato minn isfel, jiskurja r-raba gol tiegħu, ma nitkellem fuq dipilato mela mill-20 sens, jitfa bombora għall-5 gol tiegħu. Numru 2 minn isfel, U tajjeb tanti jelqa. Naraw jekk ikun hemm sostituzzjoni għat-tim tal- tajjeb ikun mifsut jiffinta jippenetra. Til tajjeb sabiħ tal-ballun. L-Irlanda ġifieri jilagħbu d-domenika u jkun brillanti il-passaġġ ta' mifsut lil Naudi. Tajjeb ikunu Thomas Grace u ġifieri Eber u Gargano jiskurja, champion minn barra u mifsuti mattar idej il-ballun biex jiprofa lejn il-lasta. Champion mill-organizzat mill-Azzoċċezzo Maltija tal-Handball. Minn ġewwa l-Padiljun tal-Roq. Portelli u s-sirena timmarka tmiem din l-ewwel logħba. Wattu tasal. B'applaws il-Maltin fuq hawnhekk il-spettaturi lill-tim Mazzo Malti jieħdu bejn xulxin. B'mod sportiv u skont dak li huwa protokoll tal-logħba tal-handball. Sa kemm niltaqgħu għall-logħba li jmiss dan huwa Manuel Borg li mkien ma' tal-Katrina direkt li nsellmilkom.